Il-Prim Ministru mexi Laburista Robert Abela għalli il-budget ippreżentat it-tnien li għadda jinċentiva lin-nies, jippremja l-bżulija u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. F'diskors matul attività politika fiċ-Ċentru Laburista ta' Marsa Xlokk, Dr. Abela qal li f'kuntest ta' inflazzjoni pajjiżi fl-Ewropa bħall-Ingilterra qed iżidu l-piż tat-taxxi fuq in-nies, Gvern Laburista f'Malta qed inaqqas it-taxxi u jqassam aktar flus lill-poplu Malti u Awċi. Spjega li dan seta' jsir għaliex ir-ritmu ekonomiku f'Malta llum huwa d-doppju ta' dak li kien jiġi ġenerat fi żmien Gvern Nazzjonalista fl-2012. Qal li s-suċċess ekonomiku bħalissa qiegħed isir għaliex il-Partit Laburista jemmen fit-tkabbir ekonomiku bl-inċentiv, bl-investiment u b'inqas piżijiet tat-taxxi. Fil-waqt li dħul tat-taxxi huwa b'saħħtu għax l-attività ekonomika tkun kibret u żdiedet l-effiċjenza fil-ġbir ġust tat-taxxi. Il-Prim Ministru qal li d-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista hija li waqt li l-Partit Nazzjonalista jwiegħed kollox u ma jagħti xejn, il-Partit Laburista jwiegħed tant u jagħti iktar. Dwar il-prezzijiet tal-enerġija, Dr. Abela qal li kieku kien għall-kap tal-Oppożizzjoni kien jilliberalizza s-sistema tad-distribuzzjoni tad-dawl u jolli l-kontijiet. Iżda l-Gvern Laburista qal wieġeb bil-akbar investimenti li qatt sar fil-pajjiż fis-sistema tad-distribuzzjoni. Qal li Malta hija l-uniku pajjiż li qed jagħti dan is-sostenn u seta' jsir għaliex qal il-Gvern mexa bil-għaqal bi prijoritajiet korretti. Qal li bekk il-familji u n-negozji jista' jkollhom is-serħan il-moħħ u l-istabilità fejn jidħlu kontijiet tad-dawl, tal-ilma u anke tal-fuels. Qal iżda li l-ekonomija ta' Malta trid tibqa' tikber u d-direzzjoni issa għandha tifoka aktar fuq il-kwalità fl-ambjent, it-turiżmu, l-infrastruttura u s-suq tax-xogħol. Dan kollu sostna jinkwadra fil-Viżjoni ta' Malta l-2050, dokument l-ewwel tax-xorta tiegħu u li mistenni jkun fi stadju avanzat sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla sabiex il-pajjiż ikollu viżjoni ċara għall-futur. Temm li fid-dawl ta' dak ippreżentat fil-budget, il-Partit Nazzjonalista reaġixxa billi qal irid jagħmel sarima maħal il-Gvern sabiex ma jkunx jista' jinforma lill-poplu x'fih il-budget minn fuq it-television. Qal li l-Gvern iżda ser ikompli bil-ħidma tiegħu sabiex jimplementa l-miżuri għaliex sostna li l-poplu silef il-fiduċja lill-Partit Laburista li b'viżjoni ambizzjuża u jgħid li ser ikompli jibni fuq it-tajjeb li sar u jaħdem fuq it-titjib meħtieġ għall-pajjiż ta' kwalità u t-tiġdid tal-pajjiż.